Fl-2018 l-industrija tat-ton ħallet 228,583 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Dan ħareġ minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fil-Jum Dinji tat-ton. Bejn l-2015 u l-2018 din l-industrija kibret b'117,494 miljun euro. F'dan iż-żmien ukoll Malta kważi irdupjat l-ammont ta' ton illi tesporta lejn il-Ġappun. Tul l-2018 l-esportazzjoni tat-ton mill-irtsiet tarħut fl-ibħra Maltin lejn il-Ġappun żdied b'aktar minn 10% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. L-istatistika turi kif fl-2018 93% tat-ton mill-irtsiet kien esportat għal Ġappun. Fil-fatt, l-NSO innota wkoll li bejn l-2017 u l-2018 l-esportazzjoni tat-ton lejn dan il-pajjiż żdiedet b'12%. 17,000 kilogramma tonni li fl-2018 kien esportat lejn il-Ġappun ġew minn total ta' 6 irtsiet madwar il-Gżejjer Maltin. Bejn l-2015 u l-2018 dawn żdiedu b'2. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.